Mill-età ta' 17-il sena, Claude Agius, magħruf bħala Lapes, beda jesprimi ruħu permezz ta' rap. Claude jistqar ma' TVM News illi minn meta kien żgħir kienu ħossu differenti iżda qatt ma sab minn fehmu u għalhekk sab rifuġju fil-lirika. Aġġettivi lajt ħafna, ovvjament mhux mill-iskola li ma nobdix, li jinkiesaħ, li mqareb. In-nies ma tistax ittihom dak it-tip ta' labels qas meta jkunu għadhom żgħar għax inti dik ħad taffettwalhom il-ħajja tagħhom la jikbru qed tifhem għax ibda diġà ħanibdew mela dak imqareb, dak kwiet, dak hekk, qed tifhem. Claude jgħid li ma kinitx faċli għalih jaċċetta li mhuwiex bħall-oħrajn li fajnejh kienu jidhru normali, sakemm ma fehem li għandu Attention Deficit Hyperactivity Disorder, kundizzjoni magħrufa aktar bħala ADHD. Jien biss naf x'qed inħoss. Fimt, għax ma kontx naf qabel ma tqajt ma' din insomma u saru d-diagnosis u mbagħad irrealizzajt. Int fajt nipprova nifhem, nipprova nara kif namalga ma m'għaliex dejjem fil-qamar ma danx indum biex inqum, m'għaliex jiġri li hekk. La tikber ma tkunx taf fejn qiegħed. Ma tkunx taf x'qed jiġri, ma tkunx hawn min jaqaf depression, hawn min pereżempju jkollu attachments ħorox u addictions ħorox, jekk tara l-bidu tal-kitbit tiegħi ukoll minn segwini anke meta kont tifel kont induna li hemm ħafna ribell, hemm ħafna jisu dax għandu menni jisu rrabbjat lejn id-dinja. Imma dik kienet tkun iż-żvok tiegħi. Illum il-ġurnata Claude jgħid li din il-kondizzjoni ma tafetux lura. Anzi permezz tagħha iħoss li tistimulalu l-kreattività u bekk tajnu fil-karriera tiegħu. Jemmen ukoll li jekk wieħed jiffoka minn ta' żgħira fil-kien l-għajnuna tal-esperti fuq dak li jħobb minflok li jipprova jkun u jsib dak li mhuwiex, jirnexxielu jsib id-direzzjoni tiegħu aktar faċilment. M'hemmx pajjiż li beżani, Ingliżi u Taljani, lejjin għal pajjiżi lejali, nisfida l-barrani. Kapaċi nikkombatti neva b'ranku kompetitur bil-qabel imuti bħal żombi fuq.